inselmilkom. Għalija 8 ta' Marzu, Jum il-Mara, huwa mument ta' ċelebrazzjoni tal-kontribut mill-aqwa li nisa Maltin u Għawċin jagħtu ta' kuljum fil-komunitajiet u fis-soċjetà tagħna. Jum il-Mara nqisu bħala opportunità biex niftakru f'dawk l-affarijiet li għandhom jaqduna, għax huma ta' importanza fil-ħajja tagħna u tal-familji tagħna. Qed nirreferi għal settur importanti u essenzjali bħal pereżempju l-edukazzjoni, li għandha tibni mill-qiegħ l-għarfien dwar il-bżonn li l-bniet u s-subien, in-nisa u l-irġiel iħarsu lejn xulxin bħala msieħba u kollaboraturi valutati indaqs fis-soċjetà tagħna. Qed nirreferu wkoll għal protezzjoni xierqa kontra l-vjolenza abbażi tal-ġeneru. Rridu nammettu li minkejja progress kbir li għamilna, għadna mill-ibniex din il-kultura miskina li qed terri bħal susa lil tant familji fostna. Hija r-responsabilità tagħna lkoll li nifqu kontra kull xorta ta' vjolenza. Il-vjolenza m'għandix posta fis-soċjetà tagħna. Fuq kollox dan il-jum għandu ikun ċelebrazzjoni ta' drittijiet umani universali li huma fundamentali għal parteċipazzjoni sħiħa u ħielsa tagħna bħala nisa fil-ħajja soċjali, politika u ekonomika ta' pajjiżna. Għal dan il-għan jeħtieġ inkomplu naħdmu pereżempju biex nindirizzaw b'mod urġenti l-kwistjoni tad-differenza fil-pagi bejn in-nisa u l-irġiel li qed jagħmlu l-istess kwalità ta' xogħol. Dawn huma diskrepanzi inaċċettabbli fil-kuntest tal-ħelsien sieħ ekonomiku u politiku tan-nisa. Dawn huma diskrepanzi li għandhom effetti mill-aktar negattivi fuq livell nazzjonali. Dawn huma diskrepanzi li jħallu effetti mhux biss fuq it-tħul tan-nisa li jaħdmu iżda wkoll jaffettwawlhom aktar il-quddiem saħansitra il-pensjoni. Sfortunatament minkejja l-progress qawwi edukattiv pajjiżna, għandna sitwazzjoni fejn hemm nisa li qed jitħallsu anqas mill-irġiel. Għandna sitwazzjoni fejn in-nisa mhux rappreżentati ndaqs l-irġiel fil-ħajja politika, ekonomika u soċjali. Għandna sitwazzjoni fejn il-vuċijiet tan-nisa Maltin u Għawċin qed jinstemaw anqas, saħansitra anke fil-medja. Kemm għandna bżonn li narfu l-urġenza li n-nisa jkunu mudell viżibbli fis-soċjetà tagħna biex iħajru lil bniet u lin nisa żgħażagħ jersqu l-quddiem biex jipparteċipaw fl-oqsma kollha tal-ħajja. Għandna bżonn ferm aktar nisa li jkunu role models ta' aspirazzjoni biex jispiraw u jinkoraġġixxu aktar bniet u nisa żgħażagħ biex jipparteċipaw fit-tmexxija soċjali, politika, kulturali u ekonomika tal-komunitajiet u tas-soċjetà tagħna. Hemm bżonn nagħtu aktar empowerment lin nisa żgħażagħ biex jaraw lilhom infushom f'roli ta' awtorità bħala mexxejja tal-komunitajiet tagħna biex jibnu kultura ta' paċi pożittiva u biex jippromovu u jħarsu l-well-being tas-soċjetà tagħna. Jekk ikollna n-nisa f'pożizzjonijiet ta' awtorità u ta' tmexxija, inkunu nistgħu nbiddlu l-perċezzjoni pubblika, noħolqu aktar kuxjenza dwar min jista' jmexxi u l-kwalitajiet li huma importanti fir-ruoli ta' tmexxija effettiva. Għaldaqstant huwa ċar li n-nuqqas ta' rappreżentanza femminili fit-tmexxija pubblika u f'pożizzjonijiet oħra ta' tmexxija anke fl-ekonomija u n-negozju qed ikoll effett negattiv. Il-kwoti għan-nisa huma biss strateġija għodda waħda li jistgħu fil-proċess jgħinu biex jaġlu t-tibdil meħtieġ u jinkoraġġixxu lil bniet u l-nisa żgħażagħ irrawmu ambizzjonijiet għat-tmexxija u għall-awtorità. Irridu naħdmu aktar biex nassiguraw li ninkludu l-kontribut ta' nisa f'kull livell u f'kull settur. Irrid nieħu l-opportunità biex ninkoraġġixxi lin-nisa kollha biex jersqu l-quddiem u biex jaqsmu l-esperjenzi tagħhom bilan li jkunu huma stess li jdawlu l-mod ta' kif nindirizzaw l-isfidi tal-inugwaljanzi fil-policies u l-prattiċi tagħna. Jiena nemmen li dan huwa kontribut importanti li aħna n-nisa rridu nagħmlu biex ngħinu b'mod qawwi u sħiħ fil-bidliet pożittivi u meħtieġa fis-soċjetà tagħna. Għalhekk inħeġġeġ lil kulħadd biex il-koll kemm aħna nkunu attivisti tal-ġustizzja soċjali. Għaliex l-inugwaljanzi, l-inġustizzji, id-diskriminazzjoni jinelbu biss bit-twettiq effettiv tal-valur tal-ġustizzja soċjali. Għalhekk ejja naħdmu flimkien biex jirnexxilna nindirizzaw l-inugwaljanza tal-ġeneru. Kien għalhekk li madwar sena ilu propju għal dan il-għan il-fondazzjoni tiegħi ġifieri il-fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà ħadet l-inizjattiva biex ġabet flimkien l-NGOs kollha li jaħdmu fil-qasam ta' drittijiet tan-nisa fuq pjattaforma waħda bl-isem ta' Empower biex naħdmu flimkien ħalli nelbu dawn l-isfidi. Għaldaqstant ejjew naħdmu flimkien
biex nassiguraw li d-dinjità prestiġjuża tan-nisa tkun viżibbli u effettiva, mhux biss f'jum il-mara, iżda f'kull ġurnata ta' ħajjitna.